Even bisserja ta' jek, mal-mitek xil-Covid. Aw trap, unsak jena ta' jek. Sa' se' jikonna nid-dizinfetta. Ulħanina x-esagerazzjoni, fuq għati sa' t-dizinfetta kull-imkien. Għafin li jinti ma ta' tatas il-mukus u l-mikrobi morru b'ma nafx kemm il-kilometru fis-sija jent. Kważi. Għazimna kull-imkien. Kważi, kważi ħadba fik il-kom ma niflax mela jien. Sikka, qasbaq għala ġurnata. Għan naraw naqra fuq ta' disinfettan. Disinfettazzjoni. Ekku. Nicky ġibtek hawn illum għaliex id-dar usan il-persuna staqsiet il-mistoqsija għandhom l-istess problema, il-ħaddiema, il-ħin kollu jimirdu. L-aħħar li tkellimna jiena u inti qed li kemm importanti li niddiżinfettaw il-post. Tista' spjegalna għalxiex? Importanti għax inti meta jkollok ħafna nies f'post wieħed kulħadd ġo xulxin u hekk meta xi ħadd ikun ma jiflax hija ħaġa li normali kulħadd jittieħed. Meta tiddiżinfetta ħataqta' dik il-ċejn tan-nies li jimirdu. Ġifieri inti iżjed ma tiddiżinfetta regolari iżjed ħataqta' dak il-mart li jinfirex. U ngħid jiena jekk naqbad barr minn ilma u naħsel kull imkien u nimsaħ kull imkien mhux daqs li kieku ddiżinfettajt. Fil-fatt jgħidulna ħafna di l-mistoqsija. Le, miex l-istess, għax inti meta taħsel il-mejda, per eżempju, aħna hemm xi ħaġa li jgħidu l-cross-contamination. L-inti jekk taħsel il-mejda u taħsel il-telefon, il-mikrobi ħaġġorru minnaħa l-oħra. Liġi meta tiddiżinfetta, hemm metodu li jgħidulu touchless disinfection, li inti ma tmiss xejn. Jiġifieri it-teknixin jidħol bil-apparat apposta, jiffumaga kullumkien, u inti tkun ilqat kullumkien. Jiġifieri inti kull xaq li jkun hemm fl-uffiċċju ħatolqtu jew dar ħatolqtu. U kemm il-darba għandek tiddiżinfetta? Ifimni huwa li iżjed regolari iżjed aħjar, issa jiddependi kemm il-post għandu n-nies deħlin u ħiġin. Jekk inti dejjem ħadkun l-istess nies, ta' jekk tagħmel ċertu offiċini jagħmlu pereżempju darba fix-xahar. Ma jekk għandek post li għandek ħafna nies differenti deħlin u ħiġin, iżjed regolari huwa iżjed aħjar. Jiġifieri f'post fejn jitlu joħorġu ħafna nies huwa verament importanti li niddiżinfettaw.